Wara raqda ta' dwieli tul ix-xitwa, f'dan iż-żmien, id-dwieli jerġgħu jibdew jitmatru u jieħdu l-ħajja. Hekk kif tisħon il-ħamrija, forzi naturali jġellu l-ilma u n-nutrijenti li jinsabu fl-eruq tad-dilja. Jitilgħu lejn il-parti ta' fuq fejn jinsabu l-għajnejn li tkunu tħallew fil-proċess ta' żbir. Hawnhekk nibdew naraw l-ewwel rimi u xi weraq li jimmarkaw il-bidu tal-istaġun tal-frott. Lejn l-aħħar ta' Marzu jew iktar tard skont it-temp, dawn il-blanzuni jkunu nfetħu kollha. Tul dan il-proċess naturali, flimkien mal-winemaker, inżommu kont ta' dan il-proċess fi kważi 400 talqa madwar Malta u Għawdex u nisperaw li l-għenieqed tal-istess varjetajiet jiżviluppaw bl-istess rata. Din l-uniformità hija ideali biex ikun hemm ammont tajjeb ta' fjuri b'saħħithom li jindikaw kwantità kif ukoll kwalità tajba ta' frott għal ħsad fawissu li ġej.